Il-Qorti tal-Appell preżeduta mill-Premju Mħallef Silvio Camilleri u l-imħallfin Raymond Paċu u Tonio Mallija ordnat lill-missier biex jirritorna lill-ibnu ta' 5 snin lura fil-Polonja għand ommu. Fil-qorti rriżulta li l-ġenituri ta' dan it-tifel raġel Malti u mara Pollakka li ma kinux miż-żewġa kellhom diversi argumenti bl-om tiddeċiedi li tirritorna lura lejn pajjiżha, il-Polonja. Fil-Polonja kien sar ftehim bejn il-ġenituri tat-tifel li l-kustudja kellha taqa' f'idejn l-omm bil-missier jingħata aċċess liberu għall-ibnu. Il-missier kellu jieħu t-tifel mir-residenza tal-omm fil-Polonja u jirritornaħ fl-istess residenza. Madankollu f'okkażjoni minnhom il-missier ġab lill-ibnu Malta mingħajr ma ritornaħ għand ommu. Kien għalhekk li l-omm talbet lill awtoritajiet Pollakki jipproċedu kontra l-missier fejn fil-primawla tal-Qorti Ċivili Maltija nstab li huwa kien kiser konvenzjoni internazzjonali dwar ħtif u l-kustudja ta' tfal li Malta hija firmatarja tagħha u ordnatlu jirritorna lill-ibnu l-Polonja. Din id-deċiżjoni kienet ikkonfermata mill-Qorti tal-Appell. Il-Qorti stabiliet li residenza abitwali tat-tifel kienet fil-Polonja u għalhekk il-missier kien kiser il-liġi meta żamm lill-ibnu f'Malta. Il-missier naqas ukoll li jipprova li ibnu kien se jkun f'riskju jekk jirritorna l-Polonja waqt li kollox kien qed jindika li l-omm kienet qed tieħu ħsieb it-tifel b'mod tajjeb. Il-qorti saħqet li għalkemm huwa minnu li għandha tieħu konsiderazzjoni l-fehmiet tat-tifel dawn mhumiex determinanti u l-missier m'għandux jieħu vantaġġ tal-illegalità li wettaq meta iddeċieda li jżomm lill-ibnu f'Malta.